Bosta drabi nitkellmu fuq l-effett li l-Ingliżi ħallew fuq il-sinna u ninsew li ħafna Ingliżi f'pajjiżna adottaw xi kelmiet huma wkoll. Minkejja li dawn jgħoddu l-waħdiet, xorta huma ta' interess għal-lingwisti u għalhekk iltqajna ma' Dr. Michael Spanjol sabiex nitkixfu aktar fuq il-Maltiżmi fl-Ingliż. Aħna normalment nitkellmu fuq kliem li mill-Ingliż jidħol fil-Malti. U minn dan għandna ħafna. Tant għandna li ħafna drabi n-nies anzi igergru għax fejna fina kollok kelma mill-Ingliż li tuħu post kelma nattiva. Fejna fina flok tarbija ħafna nies saru jgħidu baby u xek flok ħarqa, per eżempju nisimgħu nepi, flok mara tqila nisimgħu pregnant, ġifieri ikun hemm isu hemm taħlita x'hemm dal-kliem li n-nies kważi isu igergru jew jilmentaw għax qed jieħu post kliem ieħor li ilu magħna għal snin twal. Ma mbagħad hemm kliem li mill-Ingliż li għandna bżonn u xi kliem ma nistgħux ngħaddu mingħajru, jiġifieri il-computer, il-television, il-kamera u xekk ħafna kliem ieħor li m'għandniex alternattiva. Issa, ftit nies jafu però li fl-istorja tal-Malti ġara bil-maqlub ukoll, jiġifieri li l-Malti minkejja ċ-ċokon tiegħu ta' ftit kliem lill-Ingliż. Vera ftit qed ngħidu 5, ġifieri tgħoddhom fuq iswa batit waħda. Issa, dan huwa kliem partikolari tgħidli imma il-Malti kif wasal fuq fhom l-Ingliżi. Bażikament qed nitkellmu fuq il-kuntest ta' żmien il-gwerra, sewwa meta kien hawn kif nafu Malta kienet taħt ir-Renju Unit, kien hawn ħafna Brittaniċi jgħixu f'wostna u xekk. U daw kultant kienu jaqbdu xi kelma mill-Maltin. Issa, ħafna minnhom huma marbutin mal-kultura tagħna. Jiġifieri, pereżempju, waħda minnhom hija l-kelma dajsa li l-dizzjonarju jiddeskrivija bħala dajsa isa gondola li tintuża hawn Malta. U li hemm interessanti huwa li adattawha għal kitba bl-Ingliż, jiġifieri siba miktuba ħanispellihom bl-Ingliż għax la darba daħlet fl-Ingliż qed ngħidu kelma Ingliża hawnhekk. D-G-H-A-I-S-A. Ġifieri aħna nafu li fil-Malti nispelluha D-A-I-S-A. Imma la darba mbagħad daħlet fl-Ingliż huma adottaw tip ta' ortografija, tip ta' spelling tagħhom le għax m'għandhomx lajn, insomma adottaw b'dak il-mod. Issa, u hemm kliem ieħor, ġifieri oħra hija karozzin, pereżempju. Karozzin sew jiddeskrivihomlok bħala daw il-karozzini kuluriti għaddejjin iserbu mit-toroq. Imbagħad mela dawk it-tnejn huma marbutin mal-mezzi ta' trasport. Imbagħad hemm kelma oħra li hija isem ta' ħuta, il-lampuki. Sewa il-lampuki li tistennija forsi għax lampuki Malta huma popolari ħafna u allura dawn l-Ingliżi kienu aktar jiklu mal-Maltin. Imbagħad hemm il-kelma festa, sewa festa, issa festa l-Oxford Dictionary jirrakkonta li in-nota li ħalli hemmhekk hi li mhux biss hija marbuta ma' Malta imma anke ma' pajjiżi oħrajn tal-Mediterran fosthom l-Italja. Jiġifieri fl-Ingliż se daħlet minn iktar minn sors wieħed. Però hemm numru ta' attestazzjonijiet ta' kitbiet bil-Malti sewa l-festa kif nafu hija għażiża ħafna lilna Maltin u dak il-kunċett ta' festa huwa partikolari ħafna, ġifieri hemm inkluża l-kelma festa. L-aħħar kelma hija tassew interessanti, hija l-kelma spiċċard. U dak li kummet irejt ta' xilmarelli. Bażikament jgħidlek it-tifsira tagħha hija li xi ħaġa nqerdet ma baqgħetx operattiva, ma baqgħetx taħdem. U jispjegalek li ġejja mill-verb spiċċa. Jiġifieri jien nimmaġina, issa din immaġinazzjoni tiegħi sewwa li kienu jkunu fi żmien il-gwerra jaraw fejna fina xi ajruplan li jolqtuh jeqirduh u jgħidu spiċċa, spiċċut. Sewwa u l-Ingliżi spiċċa femmuhom spiċċard. Sewwa u din kelma b'xi mod kelma aħna kieku ngħidu l-abbastardjat u x'hekk nitkellmu aħna jien nara interessanti għax aħna ħafna drabi ngħidu ara dik il-kelma ġiet mill-Ingliż u aħna dawwarniha għal Maltija, ġifieri pereżempju il-bużnanniet tagħna kemm il-darba meta kienu jiltaqgħu ma' kelma mill-Ingliż, ma kienux jafu l-Ingliż, kienu jagħtuha xejra Maltija, le ġifieri inspection box, issir spaction pereżempju le, jew nies forsi ta' livell edukattiv baxx minflok sandwich jgħidu sandwich pereżempju le, ġifieri
Hemm minn daw il-forum li uħud idaħquna forsi, però dik hija l-lingwa fl-aħħar mill-aħħar qisha l-logħba tat-telefon li ngħidlek kelma, ngħidlek frażi u inti tgħidha ta' warajk u dejjem tinbidel ftit ftit. U qed naraw f'dal-każ li l-verb spiċċa, sewwa tispiċċa, b'xi mod irnexxielu jidħol fid-dizzjonarju tal-Ingliż, fl-Oxford English Dictionary qed ngħidu l-gbirnet, sewwa l-gbirnet tal-Ingliż, imma b'għamla u b'tifsira differenti minn kif nużaw fil-Malti. Pajjiżna d-deletta bil-bini sa mill-preistorja. Għaldaqstant, hi ħaġa minn ewwel id-dinja li fil-Malti jkollna reġistru tal-bini rikk. F'din ir-rokna tkellimna ma' ħaddiem tas-sena dwar il-lingwaġġ tal-bennejja. Is-sena tal-bini oriġinat fil-qedem ta' żminijiet. Naraw diversi xogħlijiet antiki minn żminijiet tal-preistorja li hawn illi evolvew matul iż-żminijiet. Il-bennej jinqasam fuq stadji differenti. Naraw ir-riffied li huwa l-manwal, is-sewwej li huwa l-assistent tal-mastru, il-mastru u mbagħad naraw il-kapomastru li huwa l-persuna teknika illi jikkonsulta bejn il-perit u l-bennej. Il-ġeoloġija ta' Malta hija bbażata fuq 5 saffi differenti li huma kollha sedimentali. Dan ifisser li huma akkumulazzjoni ta' materjal differenti matul is-snin. Dan qegħdin ngħidu li bdew jiffurmaw bejn 30 u 25 miljun sena ilu. Fuq in-naħa ta' fuq tas-saffi tal-ġeoloġija ta' Malta nsibu il-qawwi ta' fuq u mbagħad taħtu nsibu il-lejjer irqiq tal-ġebla s-safra, it-tafal, il-ġebla li tintuża għall-bini il-ġebla tal-Franka u fuq in-naħa t'isfel insibu il-qawwi t'isfel. Il-ġebla ta' Malta hija adattata għal diversi xogħlijiet differenti, però wieħed irid jażel il-ġebla it-tajba għal dak ix-xogħol li jkun wieħed irid jagħmel. Jekk naraw il-ġebla tas-sol, illi normalment jekk wieħed jibni faċċata bja, in-norma tkun illi ser tkun tiddeterjora u titfarfar vera malajr. Allura propju din il-ġebla l-iktar li tintuża hija għal pedamenti taħt l-art tal-binja għaliex hija ġebla li hija adattata għall-umdità. Però mbagħad iktar ma nitilgħu fis-saffi iktar il fuq ġebla ta' kwalità tajba hija l-ġebla tal-Franka u propju wkoll fl-ewwel saffi l-ewwel normalment 8 filati t'isfel ġieli qabel kien jintuża l-ġebla tal-qawwi minħabba l-fatt li għandha pori tal-ġebla li huma wisgħin, allura l-livell tal-umdità ma jitlax iktar il fuq. Mbagħad iktar ma titla' l fuq tintuża l-ġebla tal-Franka u jiddependi wkoll il-kwalità ta' din il-ġebla. Jiddependi il-post, il-barriera u l-kwalità u kemm tiflaħ saħħa il-ġebla wkoll meta tiġi ttestjata qabel jibda x-xogħol tal-bini. Huma diversi postijiet illi l-ġebla Maltija kienet tinqata biex eventwalment tintuża għax-xogħlijiet tal-kostruzzjoni. Propju l-barriri huma l-postijiet l-iktar rinomati, però madankollu nsibu diversi postijiet oħrajn illi illum il-ġurnata jintużaw bħala ġibjuni jew il-fost ta' madwar diversi fortifikazzjonijiet li kienu l-postijiet minn fejn inqata' il-materja prima. Biex isir ix-xogħol tal-tuħ tal-ġebel kien fil-passat kienu jintużaw diversi mazzets u skripel, però illum il-ġurnata naraw illi din is-sena wkoll evolvit u jintuża makkinarju u lupi differenti biex inqata' il-ġebel. Huma diversi jodot li jintużaw għas-sena tal-bini. Jiddependi jekk hux fil-istadju ta' tfassil tal-ġebla u jekk hux fl-istadju ta' tqejjid tal-ġebel jew meta wieħed ikun qiegħed jirfina x-xogħol tal-ġebla. Propju fit-qattih nkun qegħdin naraw ix-xogħol tal-iskripel, il-formaturi u anki diversi lupi jew siegi differenti. U mbagħad meta għandek ix-xogħol ta' tqejjid jew l-inġara għandek jintuża il-pal ta' tqejjid li huwa differ twil biex inti issammar il-ġebla l-isfel fuq it-tajn u mbagħad għandek l-imtira tal-inkulmaturi u għandek imtira il-kbar tal-inġara. Apparti minn hekk għandek il-fis, għandek il-baqqun, għandek diversi għodod differenti li kodin jintużaw anki biex wieħed jirfina. Għandek il-ktzazel u anki formaturi u gwolji tal-lavur. Ma dawn l-odda wkoll biex wieħed jirfina għandek il-rixketta wkoll illi normalment tintuża biex wieħed inaqqas il-ħxuna żejda jew jirfina il-xwieki tal-kantun. Matul iż-żmien qegħdin naraw illi s-sena tal-bini qiegħda tevolvi b'mod
maġġel ħafna u propju wkoll il-nies li jaħdmu x-xogħol tal-ġebla Maltija xi ftit jew wisq naqas ukoll. Eventualment diversi għodot teknikalitajiet li jintużaw u forsi anki kliem tradizzjonali Malti ta' għodot jew snajiet differenti xi ftit jew wisq ikun qiegħed jonqos ukoll. Ma nistgħux ma nsemmux ukoll il-fatt li is-sena tal-bini llum il-ġurnata ddaħħal il-materjal tal-bricks u anki il-ħadid fis-sena tal-bini. Ġifieri dawn bla ma trid ikunu qegħdin idaħħlu diversi kliem tekniċi oħrajn ġodda fix-xena tal-kostruzzjoni wkoll. L-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu tgħin lil bosta kittieba u għalliema fil-ħolqien ta' riżorsi ġodda, fosthom fil-pubblikazzjoni tal-ktieb Ċikku Ċaflas, miktub minn Melissa Mamo u bil-illustrazzjonijiet ta' Sue Flask. Mela jiena għalliema ħanibdew minn hemmhekk u naf kemm it-tfal jogħġbuhom dat-tip ta' stejjer. U allura rrid nikteb storja tad-daħk imma li fl-aħħar mill-aħħar għandha tagħlima li t-tfal jistgħu jitgħallmu xi ħaġa minnha. Minn dejjem kienet il-ħolma tiegħi li nikteb ktieb u din il-ħolma proprju saret realtà fil-bidu tal-pandemija tal-Covid meta l-iskejjel ingħalqu u hemmhekk kelli iktar ħin fuq idejja biex inkun nista' nikteb. Għamilt moħħiem u ktibtu f'temp ta' jumejn. L-istorja fil-qasir hija hekk. Ċikku Ċaflas huwa tifel ta' madwar 7 snin u intelligenti ħafna, però għandu difett wieħed, it-traskuraġni l-għandu. Minn hemmhekk ħanaraw ftit l-aċċidenti li għaddi minnhom Ċikku Ċaflas u naraw ftit jekk fl-aħħar mill-aħħar jiddeċidix li jinbidel jew le. Il-messaġġ li rrid inwassal huwa li fid-dinja ħadd mhu perfett, kulħadd għandu xi difett partikolari, imma li jekk wieħed jagħmel moħħu hemm u jiddeċidi li jinbidel, fl-aħħar mill-aħħar ħajrnexxielu jagħmel dan. L-għada sebaħ jum ġdid ta' skola. Bħalma kien jagħmel kuljum, Ċikku libes l-uniformi b'mod traskurat u dlong telaq għalhom it-triq. Hekk kif wasal qrib il-grada tal-iskola, lemaħ lil sieħbu ċensu. Huma selmu lil xulxin. Bonġu Ċikk, sebaħ jum ieħor, kif inti? Staqsih ċensu. Bonġu ċens, insomma, ngħidlek il-verità qomt bil-għaġla llum. Tikommi dejjem taġġinni, ma mhux nasal tard l-iskola, gerger Ċikku. Biex ngħidlek indunajt li qomt maġġel għax għandek il-lazz maħlul. Qis li taqflu għax ma lajtaqa' xi waqa' u ssieħ ċensu. Iva sewwa qed tgħid, issa nagħmlu m'hemmx għaġla għallu Ċikku waqt li jolla spallejh. Fil-pront semgħu il-qampina tal-iskola d-doq u flimkien imxew u daħlu ġewwa. Il-lazz Ċikku baqa' ma qaflux. Bdew il-lezzjonijiet u wasal l-ewwel break. Ċikku kien ikun fuq ix-xwiek sa ma jasal dak il-ħin. Peress li fih il-purtinara kienet qasmilhom tazza ħalib kull wieħed. It-tfal qagħdu fil-lira waħda wara xulxin, kulħadd lest bit-tazza tal-plastik f'idu. Ma damx ma missu Ċikku biex hu wkoll jieħu l-ħalib. Il-purtinara mriltlu t-tazza sax-xifer għax kienet taf kemm kien jogħġbu. Però hekk kif għamel l-ewwel pass biex imur lura f'postu, Ċikku tfixkel fil-lazz taż-żarbun li kien għadu maħlul. Bum! It-tazza u l-ħalib li kien hemm fiha ulew mas-saqaf u Ċikku waqa' mal-art. Naħseb li huwa bżonjuż ħafna li jkun hawn ħafna kotba umoristiċi bil-Malti, naf li diġà għandna għażla tajba u varjata fis-suq lokali, però naħseb li qatt mhu biżżejjed. U għalhekk inħeġġeġ minn hawnhekk lil għalliema bħali u anki nies oħra li forsi għandhom it-talent tal-kitba li jippruvaw jikdbu forsi fl-aħħar mill-aħħar jirnexxielhom jippubblikaw il-ktieb tagħhom. Indunat b'dan l-għalliema li kienet qiegħda ddur ma' tfal biex tgħinhom tgħid kemm irrabjat. Ċikk, qedlek kemm il-darba biex ma tkunx traskurat u ma tċallas x'affarijiet, issa ra x'ġara. Mhux tab xejn jgħidulek Ċikku Ċaflas qaltlu bil-erra l-għalliema tal-arti. Ċikku xejn ma ħagost biċ-ċanfira li tagħtu l-għalliema u ddispjaċih ħafna, però ma kienx jaf kif kien se jagħmel biex jirranġa d-difett li kellu. Dik il-lejla Ċikku ma setax jagħlaq għajn majn u baqa' jewden dwar l-inċidenti li kienu ġrawlu fl-aħħar jiem. Din is-sitwazzjoni bdiet iddejqu u bdiet ittaqqallu moħħu. Ma felaħx aktar, rid jara x'se jagħmel biex ma jibqax tifel traskurat
u jċaflas kull ħaġa li tiġi f'ikdu, għalhekk iddeċieda li mill-għada stess jinbidel għall-aħjar. Il-kidbiet ta' Claire Azzopardi kemm il-darba ħadu l-ħajja fuq il-palk, bidrammi bħall-interdet taħt is-sodda, in-nisa Maltin jafu kif u tebu tisfar. Claire iltaqet magħna sabiex tiddiskuti tluħu l-inżul tal-kidba għat-teatru. Hija ħaġa li taffaxxinani li meta l-udjenza tkun fl-awla, fis-sala, fit-teatru, nħoss il-vibrazzjonijiet tagħha, l-emozzjonijiet tal-udjenza. U naħseb li din tinħass iktar meta dram ikun bil-Malti. Għaliex huwa hija l-lingwa tagħhom, qed jifhmuha mill-ewwel. M'għandhomx bżonn jaħsbu żejjed dwar l-lingwa ta' ħadd ieħor. Bdejt nikteb it-teatru meta id-direttriċi Marcel Teuma avviċinatni biex nikbu xi ħaġa li dwarha ma tantx inkitbet. U dan it-topic kien l-interdet. U fil-fatt l-ewwel dram tiegħi jismu l-interdet taħt is-sodda li jittella fil-Kavallier San Ġagbu. Propjament jiena ktibt żewġ monologi. Jiġifieri kelli il-monologu ta' Mimi. Mimi hija t-tfajla attivista fil-Partit Laburista li mietet bejn l-1961 u l-1968 u kienet interdetjata u allura meta mietet ma tiħdiġ bis-sagrament. U anka ġiet midfuna f'dik li l-laburisti jsejħula l-miżbla. Jiġifieri fil-parti tal-addolorata li mhix ikkonsagrata. U mela hemm din it-tfajla għadha żgħira attivista li mietet u ma sabitx is-serħan, sewa r-ruħ tagħha tibqa' tiġġerra fiċ-ċimiterju. U dak kien l-ewwel monologu li ktibt. Imbagħad fl-istess dram ktibt ukoll il-monologu tad-deffien. Dan huwa xogħlu li jitfen, jaħdem l-addolorata. Dan il-monologu kien il-parti umoristika ta' dram għaliex dan il-ħin kollu jgħid iċ-ċajt u fuq mimmit u fuq minnu mitfunem u kemm ilhom mhux nafinu dan. Imma fl-istess ħin għaddejja l-ħin kollu din il-kwistjoni, daw il-kummenti dwar din il-kwistjoni politiko-reliġjuża. Hemm mbagħad bqajt naħdem ħafna ma' Marcel Teuma fil-fatt, kważi drammi tiegħi kollha iddiriġiethom hi. Kelli dram mbagħad ftit ta' snin wara li ġi produced mill-Fondazzjoni Avventura, kien jismu In-nisa Maltin jafu kif. U dan id-dram, totalment differenti mill-interdet taħt is-sodda, kien ilaqqa 6 nisa ma' xulxin li kollha wildu tarbija fl-istess żmien, kienu kollha fl-istess labor ward u sena wara jisibu l-xulxin fuq Facebook u jaraw speċi ta' kif kienet din is-sena bl-ewwel tarbija tagħhom u x'qed jagħmlu. Wara dik kelli proġett interessanti ħafna li kien jismu Pretty Lisa u hawnhekk dan il-proġett ukoll kien ibbażat fuq monologi differenti imnebħin minn nisa li huma violentati jew imsawta u li jkunu li jħarbu mid-dar, li jitilqu mid-dar u jsibu refuġju fix-shelter. Jiena ma kontx il-persuna li intervistajt lil daw in-nisa, imma mill-intervisti tan-nisa li ġew għandi imbagħad ktibt monologi differenti. Ittellat il-Manuel dan id-dram kien kommoventi immens, kien hemm ħafna fl-aħħar ħafna survivors li qamu jitkellmu u ħafna wkoll vittmi li qamu jgħidu saħansitra l-esperjenza tagħhom, ġifieri kien dram differenti mis-soltu. U l-aħħar dram li ktibt li wkoll iddiriġitu Marcel Teuma kien Tebut Isfar. Din id-darba mort fuq temi differenti milli kont ktibt qabel. Tkellimt l-iktar fuq l-ambjent, jew ħanajtek fuq il-poter ta' ftit familji sinjuri, fuq l-buljar ta' nies
bil-poter fidejhom, sewa bil-flus fidejhom, fuq in-nies li m'għandhom xejn. U fil-fatt tħalt anke ħafna fit-tema tal-ġentrifikazzjoni tal-Belt Valletta, il-fatt li l-Belt Valletta m'għadix tagħna l-koll, imma saret tal-ftit, saret kollha boutique hotels, saret kollha ristoranti li jiswew ħafna flus, u il-Beltin jew ħanajdek aħna stess il-Maltin minn dil-belt x'fadlilna t-toroq, il-Ring Road, u insomma dan id-dram kien jitratta temi bħal dawn. Alex Farrugia huwa kittib tal-proża li spiss jitnebbaħ mill-istorja. It-tim tagħna ltaqa' Alex sabiex jitkixef aktar dwar il-kitbiet tiegħu, l-awturi li jinfluwenzawh u proġetti oħra ta' kitba għal-ġejjieni. Jiena l-ewwel ktib li ħriġt kien dram, kont ħriġtu kienet kelli 17-il sena li kien jitratta temi eżistenzjali, u mbagħad wara perjodu twil ta' kitbiet oħrajn ma li ma kienux letterarji, ħriġt Grasshopper fl-2016. U wara ħriġt il-Glorja tal-Patria li kien ġebra ta' stejjer osra ispirati mill-istorja, u s-sena li għaddiet fl-2021 ħriġt Kamerata li kien ktib bejn il-polizjesk u bejn ukoll it-tiftixa għal-verità. Ħaġa li il-background tiegħi huwa ta' storiku, jiġifieri dik hija ġibda biex ngħidlek li hija naturali. Imma l-istorja wkoll tallimna kif kunċetti li aħna nużaw illum għandhom eruq li jmorru lilin, imorru iktar fil-fond u kif dawn l-eruq jevolvu. Naħseb li għal-kitba tajba l-ewwel ħaġa wieħed irid tkun jaf fuq xi qiegħed jikteb. Jiġifieri anke qed tikteb fuq emozzjoni, trid tesplora, trid ikollok l-empatija li inti tesplora dik l-emozzjoni, tassorbiha u anke taħseb fuqha, tixtarra u tipprova tesplora minn angoli differenti. Ovvjament għar-riċerka storika wieħed importanti li jżur l-arkivju, anke għax l-arkivju jista' jgiddeb ħafna lill-istoriċi u jiżvela affarijiet li forsi sal-lum dejjem kienu misturin fil-mit. U allura biex tkisser il-miti titmur terġa' tibda tqalleb l-arkivju minn ġdid. L-iktar temi li jinteressawni huma dawk it-temi li huma eżistenzjali. Ġifieri tinteressani ħafna il-mewt, tinteressani ħafna il-vojt, in-nuqqas, u dejjem nieħu pjaċir nesplorhom anke f'kuntest iktar wiesa' ta' dak li qed jiġri politikament kemm fil-preżent u anke fl-istorja. Jien naqra ħafna, ġveru ħafna awturi, ma naħseb li jekk ikollok tgħidli f'perjodi differenti hemm awturi differenti li influenzawni l-iktar. Ma naħseb li bħalissa żgur li Olga Tokarczuk illi il-kitba tagħha nħossha ħafna illi hija qrib tiegħi, hemm ukoll Curzio Malaparte illi għandu kitba li ngħata affaxxinani immens, u anke l-fatt li ma tafx meta qed jikteb dwar il-verità u meta qiegħed iħarref biex tgħidu hekk. U mbagħad ovvjament jiena dejjem nerġa' mmur lura għall-Grieki, speċjalment Aristofani. Għażilt nikteb bil-Malti għal żewġ raġunijiet. L-ewwel ħaġa għaliex inħoss li nista' nagħti kontribut akbar lil din il-lingwa illi għada għalkemm hija anzjana jew kollha għadha żagħżugħa u l-letteratura tagħha għada qiegħda tespandu. Naħseb illi dik kienet l-ewwel raġuni. It-tieni raġuni hija għaliex jiena naħseb bil-Malti, naġixxi bil-Malti, u allura naħseb illi nkun iktar awtentiku nikteb bil-lingwa li fl-aħħar mill-aħħar l-ewwel ħsieb jiġini biha. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol,
lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.